L-għada tal-festa tal-Għid il-Kbir in-nies fil-Birgu għadhom jitkellmu dwar l-inċident sfortunat li seħħ il-ħadd wara l-ġirja tradizzjonali bil-vara tal-Irxoxt. Fil-fatt l-Arċipriet tal-Birgu l-Kanonku Duncan Busuttil mar Lassa sabiex jirrapporta l-wajer tad-dawl li miegħu weħlet il-vara ta' Kristu Rxoxt. Tal-istazzjon informat li l-wajer kien imżaqqa għal-isfel ftit aktar minn 6 piedi mit-triq. Veri mortant il-pulizija xirjena rajt wajer dal-kejbil jitbandal li jien fil-opinjoni tiegħi kien diġà mhux postu, ġifieri naf li meta taqsam triq kejbil, ġement li jew tagħmillu vent u torbtu miegħu u jkun ta' ċertu għoli, ġifieri kien hemm għaddejjin tal-Ene Malta kif għandhom ikunu ma ġara xejn. L-inċident seħħ fi triq il-ħabs l-Antik. Fortunatament ħadd ma weġġa fl-inċident. Minn barra li tqaċtet drieħ l-Irxoxt tawweġ ukoll l-arblu tal-bandira tal-fidda. Jien dejjem nafda fil-providenza talla. Jiena nafda wkoll li jekk hemm xi ħadd li jħossu responsabbli minn dil ħaġa għandu jiġi u joffrina mhux dak. Wieħed għandu jara mid-dover tiegħu fil-kuxjenza. Sawa ma jien nafda fil-poplu ta' ġifieri nies qalbhom tajbax tiskanta dil ħaġa hekk tittara l-espressjoni tagħhom. Konti nweġġaħhom kieku daħħalt l-Irxoxt qabel il-ħin. Il-vara saret minn Bsalvu Bsajla fl-1833.